Ix-xogħol fuq il-proġett tal-WasteServ tal-Kus fil-limiti tax-Xewkija għaddej b'ritmu tajjeb u mistenni jitlesta sal-aħħar ta' din is-sena. Għal dan il-Ministru tal-Ambjent Leo Brincat meta flimkien mal-Ministru Għawdex żar ix-xogħol fuq il-bini tal-Waste Transfer Station u l-Material Recovery Facility. L-għonet għandi pjaċir ngħid li se jilħaq l-miri tiegħu għax se jitlesta sal-aħħar ta' din is-sena kif ippjanat, proġett li jagħmel sens kemm ekonomikament u anke ambjentalment. Għaliex? Ekonomikament għax se jkun kollox ikkonċentrat f'Għawdex f'dan il-post mod ċentralizzat. Fl-istess ħin l-iskart kemm dak li se jiġi esportat u anke dak li se jiġi mibgħut Għawdex, skużawni Malta, se jkun jista' jiġi proċessat minn hawnhekk. Il-Ministru Anton Refalo qal li l-importanza tal-proġett tal-Għawdex tinsab fil-fatt li l-iskart se jkun ippakkjat taħt l-art u mibgħut Malta bil-mod li jħalli l-inqas impatt. Fejn l-impatt tiegħu fuq l-ambjent jkun kważi zero għaliex jkun taħt il-livell ta' triq, jkun imsaqqaf minħabba biex ma jkunx hemm irwejjaħ u barra minn hekk ukoll dan il-proġett huwa importanti għaliex l-iskart kollu fil-Gżira Għawdex se jiġi trattat hawnhekk u bekk ukoll sejrin nifrankaw ħafna draġġiet ta' trakkijiet lejn Malta. Il-proġett se jindirizza wkoll l-użu tal-materjal riċiklat. Fil-fatt il-boros il-griżi se jiġu proċessati kollha fl-impjant tal-Kus u mhux ftit minnhom biss kif qed isir fl-impjant tal-Qortin. Il-Ministru Refalo qal li l-impatt li l-impjant tal-Kus se jħalli fuq l-ambjent se jkun minimu ħafna. Huwa maħsub li meta jitlesta dan il-proġett l-impjant tal-Qortin jingħalaq. Il-proġett huwa kkonfinanzjat minn fondi Ewropej u jiswa 10 miljun euro.